Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Tlestew 90% tal-proġett tal-parkett il-ġdid qrib il-Port Hilles b'Irżabuġa b'investiment ta' 3.2 miljun euro. Il-parkeġġ se jkun imqassam fuq 3 sulari u se jkun hemm spazju għal 430 vettura. Dan il-parkeġġ ġdid f'Irżabuġa se jkun utli mhux biss għal ħaddiema tal-Port Hilles, iżda wkoll għal dawk kollha li joqogħdu jew iżuru din il-lokalità. Il-livell t'isfel se jkun iddedikat għal ħaddiema tal-Port Hilles, filwaqt li żewġ livelli l-oħra se jinfetħu għal pubbliku ġenerali. Il-proġett huwa finanzjat mill-Malta Freeport b'ħidma konġunta ma' Projects Plus Limited, l-entità responsabbli mill-ħruġ tat-tender u mill-implementazzjoni tal-proġett. Dan il-parkeġġ se jkollu wkoll charging points għal vetturi elettriċi li se jkunu disponibbli fuq kull sular tal-parkeġġ. David Magro li huwa l-kap eżekuttiv tal-Malta Freeport Corporation spjega li l-parkeġġ se jkun qed joffri soluzzjoni għal ħaddiema tal-Port Hilles, għal residenti u għal ħaddiema tan-negozji ta' dan ir-raħal kif ukoll għal mijiet ta' nies li jżuru dawn l-inħawi fis-sajf. Hawnhekk hawn workforce ta' 1600 ruħ li jaħdmu. So tista' timmaġina l-ispazju biex dawn ovvjament ħafna minnhom jiġu bil-karozzi privati tagħhom. Dal-proġett ħajkun ta' soljev. Dak li jkun ġie għax-xogħol hawnhekk ma rridx joqgħod idur madwar Birżebbuġa li apparti li inkonvenjent għalih biex ifittex il-postijiet. Anke residenti dan ħajnaqqas dak l-iskariġġ. Il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri iddeskriva l-proġett bħala ekonomija ta' ġid għal kulħadd. Huwa spjega li l-Port Hilles jikkawża inkonvenjenza għal residenti u allura dawn iridu jiġu kumpensati kemm bl-iskema ta' double glazing kif ukoll bl-investiment tal-parkeġġ. Il-proġett tal-parkeġġ hawnhekk huwa wieħed minn dawk il-diversi proġetti li qegħdin nagħmlu għal din il-lokalità. Fil-fatt fl-2017 kienet saret konsultazzjoni wkoll ma' residenti ta' Birżebbuġa sabiex naraw x'iridu minnaħa wkoll bħala proġetti u kien ġie identifikat mill-istess residenti li l-bżonn ta' parkeġġ f'din iż-żona. U issa naraw parkeġġ mifrux fuq 5000 metru kwadru fuq 3 sulari sabiex hemmhekk qed naraw jiġu kreati l fuq minn 400 parkeġġ ġdid.